Mijiet ta' appuntamenti mid-Dipartiment tad-Dentistrija fl-Isptar Mater Dei qed jiġu posposti, uħud minnhom anke b'sena, hekk kif għadu għaddej strajk tad-dentisti. L-istrajk ilu jippersisti mis-6 ta' Awwissu bid-dentisti li qed jakkużaw lill-Gvern mhux biss li qed jinjorhom, imma wkoll li qed jipprova jgħalqilhom ħalqhom fost xnijat li se jinġibu dentisti barranin biex jieħdulhom posthom. Fl-aħħar ġimgħat fil-fatt diġà beda x-xogħol dentist mis-Serbja illi ħalla pajjiżna ftit wara. Il-kwistjoni hija dwar negozjati għal kundizzjonijiet aħjar, inkluż żieda fil-paga, iżda baqgħu bla risposta minkejja li għamlu t-talbiet tagħhom xhur ilu. Tħassru wkoll laqgħat skedati għalihom mill-Gvern. Minflok il-Gvern jidher li huwa kuntent iħallas aktar mid-doppju għat-talbiet tagħhom biex jagħmel outsourcing u jibgħat lil uħud mill-pazjenti għand il-privat. Dwar dan tkellimna ma' Jean Paul Gawci, assistent direttur fih dan il-UHM Voice of the Workers. Il-verità hija li s-soluzzjoni tal-Gvern jidher li huma tnejn. Hija li jaqbad servizz tal-Gvern u jibgħatu l-privatu jħallas it-triplu ta' dak li aħna qegħdin fil-proposta tagħna tkun il-paga tad-dentisti ġdid, jew nkella iġib il-barranin dentisti sabiex jibdew jaqdu servizz ta' dentistrija. Dan ovvjament bil-konsegwenza li inwaqqaw il-pagi tal-ħaddiema u fl-aħħar mill-aħħar id-dentisti jibqgħu jonqsu il-Maltin. Sadattant id-dentisti f'Mater Dei qed jonqsu brata allarmanti tant li minn 45 xi snin ilu u li wkoll ma kinux biżżejjed issanna biss 9 f'Malta u 2 f'Għawdex. F'nofs dan kollu hemm il-pazjenti uħud minnhom li ma jaffordjawx imorru għand il-privat huma sfurzati jistennew sal-appuntamenti tagħhom. Dan anke meta filling ta' snin jekk ma jsirx fi żmien qasir kapaċi jwassal għal diżastru fi snin dak li jkun.